Jade li ħadd kantanna kanzunetta li wkoll nibda l-aħħar b'isem ta' FERʿ Tal-milied. Sinjura likom Jade Vella. FERʿ kull imkien, FERʿ ta' smewiet. L-għanżlu ħabbar FERʿ kbir, twilet far il-bambin, sabu rajja maġbin f'dal-FERʿ. FERʿ tal-milied. FERʿ kull imkien, FERʿ ma dal-maġi, FERʿ kull imkien, FERʿ hu bil-kbir. Kewba fis-sema raw, tal-bambin tiddi dawl, il-missil maraw f'dal-FERʿ. FERʿ tal-milied. Brava! Proset, Jade, kanzunetta oriġinali ħafna kif Jade l-ewwel nett. Tajba, grazzi. Kollox sew? Kollox sew. Jina, oġbitkom kemm sabiħu. U anke l-music video li fl-isfond għandkom xi ħaġa li hekk vera differenti. X'ħadd tagħmel f'dal-milied? Mela, dal-milied naħseb mhux ħajkun bħal tas-soltu, però naħseb l-iktar ħaġa importanti għall-familja u nieħdu l-opportunità u nqattawhom għall-familja. Proset. U għandek familja sabiħa, ġifieri. Grazzi. Żguru mhux forsi ħassib il-ħin ukoll ma mitqatta l-ħin u allura ħajkollok iktar għaqdek. Proset għax hija inizjattiva vera sabiħa u kellna bżonn ukoll kanzunetta differenti u ħsib dik il-vuċi sabiħa għandek. Grazzi, grazzi immens. Proset, grazzi lil Jade li kienet magħna awguri mill-ġdid ukoll għall-milied.